Jum wara lieħor u l-Prim Ministru Robert Abela tipa jonqos mill-lieħu azzjoni dwar l-iskandru ta' Rosianne Cutajar li ma' skandlu nkixef minn Sunday Times of Malta meta wrew kif is-segretarju parlamentari kienet ħadet 9,000 flus kontanti mogħtija lilha mill-imprenditur Jurgen Fenek. Net News reġa' staqsa lil Abela jekk se jkun qed jieħu azzjoni dwar dan kollu. Iżda baqa' jinsisti li se jistenna li jkun konkluż ir-rapport għall-Kummissarju Hisler. Fi kliem sempliċi, qed jagħżel li jibqa' jistenna. Sa dan it-tant għaliex ma sospendejtiex? Sa dan it-tant diġà qed li qed nistenna l-eżitu tar-rapport tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards nissolleċitah biex jagħlaq l-investigazzjoni. Kemm jista' jkun malar sabiex jiena nkun f'pożizzjoni li nirregola l-pożizzjoni tiegħi. U dan minkejja li dawn mhumiex sempliċiment allegazzjonijiet kif joħorġu provi mid-dikjerazzjoni tal-assi. Li ma dikjarazzjoni għall-2019 fl-ebda mument ma semmi dawn id-9,000 euro. Roberta Bela jaza li njorra dan kollu. Kif tispjega l-fatt li Rosianne Cutajar l-eluf li daħlet ma dikjaratuhomx fl-assi? Rosianne Cutajar bħalissa diġa spjegaj darba darbtejt l-darbit illi jemm il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika li qiegħed jagħmel l-investigazzjoni tiegħu. Fit-tmim ta' dik l-investigazzjoni se jkun hemm ir-rapport skont ma joħroġ minn dak ir-rapport u mbagħad jiena nkun f'qagħda li nieħu d-deċiżjoni tiegħi. Lura f'Diċembru tas-sena l-oħra kien ġi żvelat kif Rosianne Cutajar issieħbet mal-ħabib tagħha Charles Farrugia magħruf bħala Tikka biex jinnegozjaw f'tejjim dwar proprjetà ta' 3.1 miljun euro bejn Jurgen Fenek u l-bejjieħ tal-istess proprjetà Joseph Camilleri. Rosianne Cutajar tibqa' ma tiċħaġx l-istejjer dwar il-flus li allegatament daħlet minn din li rid jagħmel in-negozjant Jurgen Fenek fuq proprjetà fl-imdina. U qed tirrepeti biss li qatt ma għamlet negozju ma' Fenek, sitwazzjoni li ġabet qasma kbira fil-grupp parlamentari Laburista. M'għandu tibqa' tiddefendi lil Rosianne Cutajar? Ħadd tibqgħu tiddefendu Rosianne Cutajar? M'għandix kumment biex ngħaddi, grazzi. Voli. Intant, meta l-Prim Ministru l-Ħamis fl-għodu ġi mistoqsi dwar il-wejt supplement tal-Covid, bit-tweġiba tiegħu ikkonferma li l-Gvern għadu bla pjan dwar xajnuna se jkun qed joffri lill-ħaddiema u l-negozji quddiem l-isfidi ekonomiċi kkawżati mill-pandemija. Rigward il-wejt supplement għaddejjem f'diskussjonijiet, kien ukoll involut il-Ministru għall-Finanzi fihom sabiex dak li se jiskadi fl-aħħar kif semmejt inti. Fl-aħħar ta' Marzu ikun hemm il-possibilità biġi estis. Kristin Mamo għal Net News.